Sentenza tal-Qorti Kostituzzjonali nhar il-ġimgħa li għadda ħolqot preċedent dwar ir-riski li jitqanqlu meta ssir inkjesta pubblika b'mod parallel ma' proċeduri kriminali dwar l-istess każ. Dan intqal fil-Gazzetta Kulħadd li rapportat kif din is-sentenza hi meqjusa minn esperti legali bħala waħda li tixel bozza ħamra dwar il-konsegwenzi legali serji li jistgħu jittwieldu meta ssir inkjesta pubblika fl-istess nifs li jkunu għaddejjin proċeduri ta' natura kriminali kontra persuni investigati jew saħansitra akkużati fil-qorti. Dan fid-dawl ta' talba mill-oppożizzjoni sabiex minnu fih issir inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u dwar jekk dan l-omiċidju setax jiġi evitat. Il-Gvern dejjem saħaq li m'għandux oġġezzjoni li ssir inkjesta pubblika, iżda tal-inkjesta m'għandha tissir pari passu ma' proċeduri kriminali pendenti fl-istess każ. Dwar dan il-Gvern għandu pariri kemm mill-Avukat Ġenerali kif ukoll minn avukati barranin. Id-deċiżjoni tal-Qorti Kostituzzjonali ta' nhar il-ġimgħa turi kif tista' ssaħħaħ li ta' min hu akkużat fil-qorti. Nhar il-ġimgħa l-qorti ddikjarat li n-negozjant u ex-chairman tal-Enel Malta Tancred Tabone, akkużat b'korruzzjoni brabta mal-iskandlu taż-żejt, kellu drittijiet fundamentali tiegħu miksura meta fuq il-każ tiegħu sar proċess pubbliku quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. Quddiem il-qorti Tabone huwa akkużat bi frodi u ħasil ta' flus. Iżda fid-dawl li fuq affarijiet marbutin mal-iskandlu taż-żejt kien sar ukoll rapport tal-Awditur Ġenerali fl-aħħar snin kien intalab jixed quddiem Kumitat Parlamentari. Brabta mal-każ quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, il-qorti mhux biss irreferiet għal mod kif tkellmu n-nies involuti fil-Kumitat, imma wkoll għal mod kif irrapportathom il-midja. Id-deċiżjoni ta' nhar il-ġimgħa kienet it-tieni waħda għax f'dan il-każ il-Gvern kien qed jappella mill-ewwel sentenza li wkoll tat raġun lil Tancred Tabone. Il-Qorti Kostituzzjonali qalet hekk. Is-sejbien mill-ewwel qorti ta' ksur ta' dritt tal-attur ma kienx relattiv għal proċess kriminali, iżda għax l-istqarrijiet magħmula dwaru jistgħu jwasslu biex fajnejn il-pubbliku jitqies ħati qabel tingħata s-sentenza minn qorti kompetenti. Id-deċiżjoni tal-Qorti Kostituzzjonali ħaduha il-Prim Imħallef Joseph Azzopardi, l-Imħallef Giannino Caruana De Maio u l-Imħallef Noel Kuxkieri. Intant wara li fl-aħħar xhur kien hemm talbiet mill-Partit Nazzjonalista u l-familja ta' Caruana Galizia biex issir inkjesta pubblika dwar il-qtil tas-Sinjura Caruana Galizia, il-Gvern kien fakkar li fis-sistema ġudizzjarja tagħna meta jseħħ rejat bħal dak tal-omiċidju, mill-ewwel jiskattaw żewġ tipi ta' investigazzjonijiet, waħda mill-Pulizija u l-oħra mill-Maġistrati Inkwerenti. Il-Gvern kien iddikjara wkoll li hu fundamentali li jiġu evitati sitwazzjonijiet jew deċiżjonijiet li jippreġudikaw l-investigazzjonijiet kriminali. Bil-qtil ta' Caruana Galizia hemm akkużati l-aħwa George u Alfred De Giorgio magħrufa bħala iċ-Ċiniż u l-Fulu u Vince Muscat magħruf bħala il-Koħħu. Dawn tresqu l-qorti riżultat ta' investigazzjonijiet mill-iktar serji li involvu wkoll forzi tal-ordni internazzjonali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li